Albert M. Cassola kiteb f'diversi ġeneri u jibqa' magħruf l-aktar għar-rumanz It-tfajla bil-fjur fuq sidira. It-tim tagħna ltaqa' ma' Arnold Cassola, bin Albert, sabiex isir jaf lil dan l-awtur aktar mill-qrib. Missieri twilet il-Belt, huwa Belti, u gburi l-Gbelti, gburi ħafna blem, Cassola l-aħħar ismu ta' Merilux, dik għal Marija, ġenerazzjoni li importanti kien it-tieni isem Marija. U missieri beda jikteb bżajr, missieri għal-kontrar Louis Johnny Marks, per eżempju, kien minn flok italofobu, iħobb Italjani u iħobb l-insin Taljan, apparti l-insin Malti, naturalment. U missieri beda jikteb minn tifel, ġifiri jina għandi ġa pubblikazzjoni tiegħu ta' 13 sena, ta' 14 sena fil-gazzetti bit-Taljan u bil-Malti. Kien kiteb bosta oqsma ta' letteratura Maltija, nistajt kważi kollha, ngħidu ma kien jeċċelli fl-ebda minnhom, dejjem kien hemm xi ħadd aħjar minnu fil-qasam tal-poeżija, fil-qasam tan-nuvelli, fil-qasam tar-romanzi, fil-qasam tat-teatru. Imma miss il-ġeneri kollha huwa l-awtur pereżempju tal-ewwel ktieb modern bil-Malti għat-tfal, Ġoġo Rummina, li nkiteb ġie pubblikat fis-sena 40. Dana ġifiri huwa magħruf, ġifiri anki hemm nies bħal Trevor Zara jagħtu tribut tagħhom lill-missieri bħala l-ewwel kittieb modern tal-kotba tfal. L-iktar naħseb li kien jinteressak kien il-teatru, kiteb bosta plays li niftakar anki meta kont żgħir jiena kont indur magħhom tal-linja bil-private l-Orfeum niftakar dat tip ta' teatri. Kien għallim naturalment u kiteb 4 romanzi, insomma għandu ħafna l-istess, hemm l-Albert Cassola Collection l-Università ta' Malta, ġifieri jiena għandi l-cuttings ta' dwar missieri minn 1929 il-qudiem, huwa twilet fil-1915. Ġifieri minn 14 sena kien iżomm kollox. Jaqta l-gazzetti, waħħalhom biċċa xogħol kull darba. Ġifieri donajna daw kollha lill-Università ta' Malta felu il-100 sena mit-twelid tiegħu. Naturalment ħa anki xi premijiet, kien ħafna minn pereżempju onorifiċenzi minn barra minn Malta, mill-Italja speċjalment. Naturalment l-ola waħda hija li sar Cavaliere, ġie nominat Cavaliere Uffiċjali della Repubblika Italjana mill-President Giuseppe Saragat tal-Italja. F'Malta kien membru tal-Akkademja tal-Malti, kien rebaħ ukoll l-Ines Trophy li kienet il-trofew għal kitba letterarja għad-unur ta' Ines Soler tat-teatru. Rebaħ ukoll il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb bil-ktieb postumu tiegħu, bil-romanz postumu tiegħu dak li sibna kollu t-tajpjat li sara ħarrik fuq l-iskrivanija tiegħu l-għada li miet, It-tfajla bil-fjur fuq sidira li huwa miet fil-1974 ġie pubblikati dili fil-76 u kien rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Din hija l-ewwel paġna ta' Ġoġo Rummina, ir-rumanz għat-tfal li għadu popolari sal-lum u li fl-1993 kien intuża meta saru l-ewwel edizzjoni tal-Pajjiżi Żgħar tal-Logħob tal-Pajjiżi Żgħar f'Malta, iċ-ċerimonja tal-ftuħ kienet ibbażata fuq dan il-ktieb. Taraw il-filmati llum issibuha. U naraw min hu da Ġoġo Rummina u kif twilet l-immaġinazzjoni fertili ta' missieri. Darba waħda ma niftakarx kemm ilu kien hemm f'nofs il-Baħar Mediterran gżira ċkejkna jisimha Malet. F'nofs din il-gżira ta' Malet kien hemm wesa kbira u sewwa sew f'nofs din il-wesa kienet tinstab daqsxejn ta' ġnejna mimlija siġar sbieħ. U fin-nofs ta' din il-ġnejna tfewwaħ bi fjuri ta' kull lon u bi frott ta' kull xorta kienet tinsab siġra kbira tar-rummin. Sewwa sew fin-nofs ta' din is-siġra kien hemm rummina ċkejkna. Imdendla bil-kemm ma' fera rqieqa ta' zogg żgħir u titbanda l-lawnu lem ma' kull ziffa rieħ, isa se taqgħu ma taqax. Darba fost l-oħrajn qamet tempesta qalila u l-baħar beda tila għal din il-gżira u kien sejri għar-raqa. Il-mowġ waħxi beda jaqbes ix-xtut, jasal fit-toroq, jitla fuq l-oljiet, jinżel bħal xmara l-ġolwidin, ixarrab is-siġar u jifqa' l-elejjel kollha
u jagħmel il-ħamrija asida. Malet kienet għodda mbelet għal kollox mill-baħar u biss dik ir-rummina ċkejkna f'nofs dik is-siġra kbira ta' nofs dik il-ġnejna f'nofs dik il-wesa ta' nofs dik il-gżira fin-nofs tal-Baħar Mediterran ma laħqitx ix-xarbet għax il-baħar siket f'daqqa waħda donna apposta biex ma jbellaħx bil-melħ tiegħu lil dik ir-rummina. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.